Mifrux fuq medda ta' 2000 metru kwadru, il-maħżen il-ġdid tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma f'Bulebel huwa ddiżinjat biex jaħżen aktar minn 920 SKUs, valur ta' madwar 9 miljun euro. Il-binja għandha wkoll sistema ta' pannelli tax-xemx mill-aktar avvanzata li fis-sena tiġġenera madwar 430,000 kWh ta' enerġija li tiġġedded. Din il-ġenerazzjoni ta' enerġija nadifa tisboq bisħieħ l-ammont ta' enerġija meħtieġa l-operat tal-faċilità nfisha. Bekk il-binja iddiżinjata biex topera mingħajr karbonju. Il-proġett sar b'investiment ta' 7.2 miljun euro. Fl-inaugurazzjoni il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan il-proġett jirrappreżenta pass kruċjali lejn it-titjib tal-effiċjenza fl-użu tal-enerġija u l-istandards fil-bini u l-kostruzzjoni. Huwa qal li b'inizjattivi bħal dawn il-pajjiż qed jilqa' l-isfidi preżenti u jdawwarhom f'opportunitajiet. Sostna li dan il-proġett jidħol kexxun mal-Viżjoni Malta 2050 li tħaddan is-sostenibilità bħala l-pedament tal-iżvilupp tal-pajjiż. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qal li din il-faċilità l-ġdida tfisser investiment fl-effiċjenza, fis-sostenibilità u f'servizz ta' eċċellenza. Warehouse li jpoġġu fuq ġibjun li huwa maqut man-netwerk ta' New Water, ġibjun li parti minn dawn xogħlijiet kien li nirrinnovawh, nsaħħuh strutturalment, ġibjun ta' li flaħ 6,000 metru kubu ta' ilm, biex ovvjament aħna minnhom mbagħad irrendu l-bdiewa tagħna. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli qalet li b'dan il-proġett il-Gvern qed imexxi bl-eżempju permezz hekk jistgħu jitħeġġu industri privati biex huma wkoll jinvestu fi prattiċi sostenibbli. Anke bil-ħruġ tal-Green Bonds u l-proġetti li qegħdin jirriżultaw mill-Green Bonds qegħdin naraw kif ikonna korporazzjoni li tkun qed twassal l-aħjar prodott fid-djar tal-poplu Malti Wawċi bl-iktar innovazzjoni teknoloġika avvanzata, però wkoll bl-inqas impatt ambjentali. Il-partner ta' Grant Thornton Malta George Vella li huma l-awdituri esterni tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma qal li dan il-proġett hu eżempju ta' kif l-investiment pubbliku, l-ippjanar strateġiku u s-sostenibilità jistgħu jingħaqdu biex iwasslu valur fit-tul.